Il-President tal-MUT Kevin Bonello qal li l-għalliema qed jgħidu li l-flus fl-edukazzjoni mhux qed jinħassu fil-klassijiet. L-għallima tagħna, l-membri tagħna qed jgħidu nisma' daw il-flus, jien mhux qed inħosshom fil-klassi, orajt issa biex inkunu ġusti sar investiment fl-interactive whiteboards, sar investimenti fl-iskejjel ġodda, però dan again anke hemmhekk għandna skejjel illi għandhom bżonn manutenzjoni kbira, aħna ġiġax bidna l-attenzjoni anke fi press release. Kevin Bonello tkellem ukoll dwar l-istudenti li mhux qed ikomplu l-istudji tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja. Jiena nemmen illi fejn jidħol tal-invokazzjonali fuq livell sekondarju, speċjalment hemm vejkum. Hemm vejkum sal-lum u forsi għalhekk u għalhekk forsi dawn ikonna dawn ħafna studenti illi meta jispiċċaw il-Form 5 u mbagħad jgħidulek isma' jiena l-iskola għalija spiċċat ħa nipprova nibda insib taħdem. U naħseb għalhekk iċ-ċifra daqsxejn u għaliex dal-vejkum għadna ma solvejniex. Kevin, intom bħala għalliema u intom l-iktar persuni qrib tal-istudenti, kemm tingħataw kemm tiġu konsultati meta fit-tfassil ta' policies? Anke f'sistemi bħal dawn li semmejt. Kombinazzjoni naħseb il-qatt punt naħseb importanti ħafna. Aħna pereżempju waħda mill-affarijiet li konna kritikajna fuq il-riforma tal-kolleġġi kienet in-nuqqas ta' konsultazzjoni, dina ħarġet ċara anke mir-riċerka. U issa nista' ngħidha pubblikament fid-29 ta' Mejju li ġej naħseb hija aħbar flash news għalikom għaliex l-ewwel darba li qed esklusiv eżatt għax l-ewwel darba li qed noħorġu fuq il-medja, però fid-29 ta' Mejju li ġej se tirċievu anke invit se nagħmlu konferenza nazzjonali illi fija se nippreżentaw ir-riċerka illi l-Union ikkommissjonat mhux għamlet jiġu riċerka indipendenti fuq ir-riforma tal-kolleġġi. Minn studju li kkommissjonat l-Union jirriżulta li l-akbar ilment fost l-għalliema huwa n-nuqqas ta' konsultazzjoni, sentiment li kien ukoll espress fl-unika laqgħa li saret sa issa matul din il-leġislatura bejn il-Ministru tal-Edukazzjoni u l-kapijiet tal-iskejjel. Hemmhekk il-kapijiet jien għandi informazzjoni illi waslu ħafna elementi lill-Ministru u lill-uffiċjali tal-Ministeru illi kien hemm saħansitra uffiċjal partikolari li ammetta illi ir-realtà li qed jisimgħu minn il-kapijiet hija ħafna differenti mir-realtà li qed jisimgħu mill-uffiċċji tagħhom f'Palazzo Ferreri.